Għajnejha ikellmuk. Jasmine għandha 4 snin u meta twildet kien hemm komplikazzjonijiet fil-ħlas u tilfet ħafna ossiġnu bil-konsegwenza li bdiet bagħti mill-kundizzjoni cerebral palsy. Fil-programm Kuxjenza tkellmet omma Stephanie. Imma waqt il-ħras kien hemm komplikazzjonijiet u Jasmine kellha problemi biex tieħu n-nifs meta twildet u kellha nuqqas ossiġnu. U minn hemm bidiet l-isfida tagħna, ġifieri għatta żmien l-isptar MPICU. Minkejja li għandha cerebral palsy, Jasmine turi reżiljenza kbira. Jasmine minn dejjem kienet fighter aħna ngħidulha. Dejjem tiġġieled u għalkemm l-affarijiet kienu jidhru korroħ ħafna dak iż-żmien innexxielha toħroġ mill-MPICU, kienu jgħidulna isma' ma nafx kemm ħadd tixrob u Jasmine tixrob. Kienu jgħidulna isma' ma nafx kemm ħajjinnexxielha tkun nifs waħedha u Jasmine tibda tkun nifs waħedha. Ġifieri minn dik kienet żgħira ħafna kienet diġà tispirana għax kienet tiffaċċja ħafna sfidi u jinnexxielha teribhom. Jasmine ma titkellimx, imma The Malta Trust Foundation tagħhom apparat li jismu Eye Gaze li permezz ta' għajnejha Jasmine tista' tikkomunika mal-ġenituri tagħha. U għenitna b'kull mod li setat, ġifieri jekk huma terapiji, jekk kellha bżonn id-device reċentament, dejjem sibna l-bib miftuħ. U għal dan il-kwalità tal-ħajja ta' Jasmine dejjem qed timxi l-qudiem. Il-President ta' The Malta Trust Foundation, Mary Louise Colejro Preka, qalet li l-fondazzjoni qed taħdem b'diversi modi biex tipprovdi apparat speċjalizzat lil tfal b'diżabilità fosthom ukoll nuċċali b'teknoloġija avvanzata għal tfal nieqsa mid-dawl. The Malta Trust Foundation se tkun qed ittella maratona televiżiva is-Sibt li ġej 13 ta' Ġunju fuq l-istazzjonijiet ta' Television Malta.